Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal il-Gvern hija għax falla fl-edukazzjoni, trasport, is-saħħa u diversi oqsma li żied qed jitkarbu biex jingħataw l-attenzjoni li hemm bżonn. F'kollegament telefoniku fuq Net FM il-ħadd filgħodu l-Kap Nazzjonalista wara l-fema li d-differenza ewlenija bejn il-partiti hija li l-Partit Nazzjonalista jrid jieħu l-pajjiż il qudiem u l-Partit Laburista qed jieħu l-pajjiż lura. Akkuża li l-Partit Laburista li wara su jibsaw fissat u m'għamel xejn biex il-pajjiż jimxi l qudiem għajr milli jkompli jagħti direct orders lil tal-qalba u jħaddem mudell ekonomiku li qed jibqa' jabbil il-pajjiżna b'ekonomija bbażata biss fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema. Dr. Grech akkuża li l-Gvern li ressaq malaj fil-Parlament riforma biex ċittadini ma jkollhomx dritt li jiftħu inkjesta maġisterjali. Għalli kieku ma nfetħux inkjesti maġisterjali ma kinux isiru bosta investigazzjonijiet minħabba li skontu l-Kummissarju tal-Pulizija ma mill xogħlu sew kif kellu jagħmel. F'dan isfond akkuża li l-Prim Ministru li minkejli jaf x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin ma jistax jieħu deċiżjonijiet tajbin għaliex moħħu biss biex jaħdem għall-interessi tiegħu tal-ħbieb tal-qalba u tal-Partit Laburista. Għalli Dr. Abela ma jriċi prezenta s-sors ta' tħula li kif indikalu Kummissarju tal-Standards. Għallu kol il-Prim Ministru huwa kundanat mill-Ombudsman dwar tmexxija fil-ħabs fej qal intilfu 14 il-ħajja b'suwiċidi. Fl-isfond ta' serqa ta' 226 kg reżina tal-kannabis mill-Beriks ta' Al-Safi. Dr. Grech qal il-Prim Ministru baqa' jiddefendi l-Ministru Byron Camilleri minkejja diversi skandli wara liħor. Akkuża wkoll il-Gvern li qed joħnu il-messaġġ tal-Oppożizzjoni fil-Parlament meta tippreżenta soluzzjonijiet dwar diversi sfidi. Il-kap tal-Oppożizzjoni temm jgħid li l-pajjiż jinħeles biss bit-tmexxija li tkun ħilsa u teżerċita prattiċi tajbin ta' governanza li qal hija weda ewlenija ta' gvern ġdid nazzjonalista.